Għala iddeċidejna li nagħmlu dan il-kors. Ma nafx kemm ħajkun twil, aktar ma nidħol fih, aktar qiegħed qisu jiżdied, però llum nippruvaw nagħmlu s-seklu 20 għawedkom tajjeb li ħannippruvaw nagħmlu overview, ħajkollna din il-panorama tajjeb ta' avvenimenti, personaġġi, lezzjonijiet li nistgħu nieħdu mill-istorja, mill-history, mill-passat tagħna, kemm fl-Ewropa kif ukoll mad-dinja l-oħra. U allura tajjeb insaqsu għala dan il-kors, għala iddeċidejna li nagħmlu dan il-kors. Ġili tkellimt ma' Kristjani oħra, John, u jisek jiddispjaċik illi jekk istaqsihom xi ħaġa dwar il-passat, dwar il-wirt tagħna bħala evanġeliċi ma jafu xejn. Ħafna Kristjani ma jafux il-wirt tagħhom qishom qed jgħixu f'boqqa iżolati. Ħalli kieku jidrilhom li Alla bagħtilhom il-Bibja marbuta ma' paraxut u qalilhom biex jibdew jistudjaw jsiru Kristjani maqtuwejn bil-bqija. Din l-attitudni hija inġurjuża lina. Ma tagħmlilniex ġid, anzi tagħmlilna ħafna ħsara. Il għaliex inħossuna maqtuwejn, mentri fil-fatt illum il-ġurnata aħna l-koll ninsabu werrieta ta' patrimonju rikk, ta' xandir tal-Vanġelu f'diversi pajjiżi, f'diversi kontinenti, tajjeb u jridu nkunu grati għal nies li wittewna triq. Wittewna triq f'diversi sensi. Il-fatt li nistgħu niltaqgħu hawnhekk mingħajr ma jiġi l-pulizija jarrestana huwa dovut għal l-isforzi ta' missirietna li ġġieldu għal libertà reliġjuża. Kienu Kristjani, speċjalment Kristjani evanġeliċi, illi ssiltu bil-kelma tajba biex juru illi l-reliġjon xi ħaġa li għandha tkun sfurzata imma milquha volontarjament minn dak li jkun. John? Qegħdin nagħmlu dal-kors ukoll għax min ma jafx ġar fil-passat ma jistax jibbenifika mill-lezzjonijiet tal-istorja. History tallimna ħafna. Insewa dilli inutli nistudjaw l-istorja għax qatt ma nitgħallmu minnha. Nofs il-Bibja u aktar meta tara li hija storja. Ġenesi, Esodu, Deuteronomju, Numri, Imħalfin, Ġoswe, il-Ktieb ta' Slaten, il-Kobba tal-Kroniki, kollu ma' history. Alla ddeċida li għallimna permezz ta' avvenimenti illi ġraw fil-passat sabiex aħna ħarsu lura u ma nirrepetux l-iżbalji tagħhom. Fil-Ktieb tal-Imħalfin, John, jgħidilna dik il-ġenerazzjoni kollha wkoll inġabret ma' missiriethom u ġiet ġenerazzjoni oħra warahom li ma kienx taf lill-mulej. U lanqas xogħlu li kien għamel għal Iżrael. Imbagħad li Iżrael għamlu l-ħażen f'għajnejn il-mulej. Għandek ġenerazzjoni ta' nies li ma kinux jafu dwar il-passat, x'għamlu allura x'irriżulta? Għamlu d-dubbiet ta' missiriethom. Min ma jafx il-passat ma jafx fejn hu sejjer fil-futur. Dan huwa kollu skont l-erf tagħna. Jekk irridu li nkunu konvinti dwar il-valur tal-istorja li nkunu nafu x'ġara fil-passat, John, l-Apostlu Pawlu meta kiteb lil ħutna f'Korintu dakinhar, kiteb dal-passaġġ sħiħ biex jgħidilhom ma rridkomx tkunu ignoranti mill-fatt l-aħwa illi missirietna kienu l-kol ta' tisħaba, missirietna minn il-Lut. U qed ifakkarhom dwar ġrajiet illi kienu rekordjati fl-istorja tal-Lut. X'ġara meta ħarġu mill-Eġittu, meta kienu fid-deżert, taħt Mosem, u jgħidilna l dawn ġraw bħala eżempji għalina. U aktar tard inkitbu bħala twiddib għalina. Biex ikunu mwidbin, biex ikunu mwissija minn qabel, tajjeb, biex ma nirrepetux l-istess żbalji tagħhom ta' idolatrija, isemmi ta' immoralità, inkitbu
għat-twiddib tagħna. F'dan il-kors ħansejħulu hekk, tajjeb, ħankunu selettivi, ma nistgħux nippruvaw nkopru kollox għax ma naslu qatt. Tajjeb? Ħannaraw avvenimenti, ħannaraw personaġġi importanti nitalmu minnhom, tajjeb, u jalla l-Mulej jagħtina d-den biex ta' bilħaq nitalmu minnhom, tajjeb, u se nippruvaw inwessu wkoll l-orizzonti tagħna. Aħna għandna ħabta, mhux aħna biss illi naħsbu li dawk li huma eżattament bħalna u li jinsabu fil-klab tagħna jew fis-soċjetà tagħna dawn huma aċċettati l-bqija mhumiex. Tajjeb, però jekk ħanitalmu xi ħaġa, ħanitalmu li Alla għandu niesu taħt laqmijiet differenti illi kellhom użanzi differenti minn tagħna. Tajjeb, u din allura isservina biex aħna nwessaw l-orizzonti tagħna. Mhux tajjeb illi ikollna dik il-vista magħluqa, tajjeb illi jew tkun eżattament bħali, jew allura m'intix Kristjan. Tajjeb dik ukoll hija inġurjuża għalina. Tajjeb mhux il-Kristjani kollha huma preċiżament bħali. L-unità fil-ġisem ta' Kristu tinkludi d-diversità u tiskanta kemm hemm diversità fost il-poplu tagħna. John? Biex ta' bilħaq nibdew mill-bidu għalkemm strettament il-fidi fi Kristu bdiet mill-waqa ta' Adam u Eva fid-dnub. Tajjeb Alla kellimhom u qalilhom il-nisa tal-mara għad jisar ras is-serb, tajjeb l-eqdem reliġjoni hija r-reliġjon nisranija. Il-forma aħħarja tagħha għandha 2000 sena kif nafu. Però l-eruq tagħha imorru wisq il-bogħod. Ħammorru għaż-żmien l-Apostli u l-ewwel bewet ieħor 300 sena. Hemmhekk għandna l-mappa tal-Ewropa u l-Afrika ta' fuq. L-ikħal skur juri fejn kien hemm il-Kristjaneżmu qabad sewwa. Jekk tinnutaw fil-Greċja fejn ħadem Pawlu, tajjeb, hemmhekk għandna l-Kristjaneżmu qabad sewwa fit-Turkija wkoll, tajjeb, imbagħad iċ-Ċelest ukoll fejn kien hemm Kristjani però ma kinux daqstant influenti, tajjeb. U jgħidilna kien hemm multiple sects, kien hemm kif diġà għadd, tajjeb, Kristjani ta' fehmi differenti, għalkemm minn kmieni tajjeb kien daħal ukoll il-problema tal-gnostiċiżmu, dawn kienu vera. Settar ma kinux Kristjani, tajjeb, però kienu għalliema foloz. Aktar minn hekk, kif żviluppa l-Kristjaneżmu fl-ewwel 3 sekli, kien hemm dawn il-5 patriarkati f'5 bliet prinċipali. Għandek Ruma, Kostantinopli, Antjokja, Ġerusalemm u Lixandra. Li kien hemm xi ħaġa ovvja, tajjeb, ma kienx hemm ċentru jew headquarters fejn stajna ngħidu li hawn f'din il-belt hemm il-kwartieri tal-Kristjaneżmu. Il-Kristjaneżmu kien qed jinfirex, tajjeb, vera kien hemm dawn il-5 patriarkati importanti, tajjeb, però ebda wieħed minnhom la Ruma, la Kostantinopla qas l-oħrajn ma pretendew li għandhom xi ħakma universali fuq il-Knisja kollha. John? Aktar tard kif għadda żmien tajjeb sal-ewwel 1000 sena nafu diġà illi kien hemm qasma, kien hemm xiżma ngħidula, ix-xiżma l-kbira, tajjeb. Kienet ilha ġejja din, kienet ilha ġejja. Kien hemm ħafna rivalità bejn il-Lvant u l-Punent, tajjeb bejn il-Griegi u l-Latini, però fl-aħħar mill-aħħar fl-1054 saret ix-xiżma b'mod uffiċjali. U allura il-Papa ta' Ruma kien qed jaħkem fuq il-Lvant u l-Patriarka ta' Kostantinopli kien magħruf bħala il-kap tal-Knisja fil-Lvant. Tajjeb? Il-qasmiet fil-Kristjaneżmu kważi kienu mill-bidu anke Pawlu jgħid li jeħtieġ ikun hemm firdiet fostkom biex dawk li għandhom raġun jintwera illi għandhom raġun. Imbagħad kif tafu firda oħra ġrat 500 sena wara, John. Il-famuża data tal-1517 meta il-Patri ta' Desk, forsi kellu xi 30 sena dak iż-żmien, waħħal il-95 teżi mal-bib tal-Knisja f'Wittenberg. Stedina d-dibattitu. Ir-riżultat fenomenali ma kien mistenni xejn.
L-istampa turina li kien hemm patrijiet oħrajn u nies qegħdin jarawh jew ħall it-teżjied, probabbilment mhu veru xejn dak huwa artist li penġa dik l-istampa, dik kienet xi ħaġa komuni li ssir tajjeb meta għandek professuri ta' teoloġija u xtaqgħu jiddiskuti jew jiddibattu xi punti kienu jwaħħlu il-teżjiet tagħhom mal-bieb però li ġara kienet xi ħaġa xejn mistennija. Dawk li kienu qed jissimpatizzaw ma' Luteru li kien qalleb ħafna u disgustat bl-abbużi li kienu qegħdin jiġru fil-Knisja Kattolika li hu kien iħobb u kien devot fiha bħala patri, tajjeb ma setax jissapporti iktar. Ma setax jagħmel bħal dawn it-tliet ċadini, John. It-tliet ċadini li l-koll nafu dwarhom illi jilagħbuha li ma jsemgħu xejn, ma qed jaraw xejn u għallhom ma jitkellmu xejn. Meta Kristjan illi jimpurtah ikollu jitkellem, meta jara l-errur, meta jara l-iżball, jekk ta' iħobb il-proxmu tiegħu ikollu idarda lil-qiegħed. Issa mistoqsija tajba li nistgħu nsaqsu l-ħadd ieħor biex nifhmu fejn jinsab bħala Kristjan. Tajjeb, saqsih, x'jidhirlek mir-Riforma Protestanta? X'jidhirlek mir-Riforma Protestanta? Tajjeb, għal-Kattolċi dik kienet diżastru, kienet traċedja kbira, tajjeb, u Luteru timbraħ bħala l-Antikrist, għalina il-Riforma għana iswa bħala stejqin fejn Alla fil-ħnina tiegħu reġa' tagħna l-Evanġelju permezz ta' sempliċi patri u ħaddiema kollegi tiegħu. Tajjeb, difatti fl-istess żmien bħal Luteru kien hemm pastors oħrajn, Zwingli wieħed minn dawk imsemmija John, illi fl-istess żmien kien qed imexxi r-riforma fl-Iżvizzera mill-bażi tiegħu bħala pastor fi Zurich. Ir-riforma bdiet kienet ilha ġejja tal-inqas 200 sena qabel minn żmien John Wycliffe, imbagħad aktar tard John Huss illi ħarquh kien qassis però qassis li kien jippriedka l-Evanġelu u ħarquh fil-Konċilju ta' Kostanza, affarijiet tal-mistħija. Però kien hemm anke Kattoliċi li kienu xtaqu illi ssir din ir-riforma. Għaliex il-Knisja kienet litteralment mart il-baħar. Tilfet l-iskop flok ma kellha leħen profetiku, kienet saret qawwa politika fuq l-art. Il-Papa biss kellu nofs l-artijiet tal-Italja tiegħu. Kellu l-armata tiegħu, tajjeb da kollu nafuh, però issa beda dal-moviment tajjeb il-Bibbja ġiet riskoperta, bdiet tinqaleb f'lingwi ġodda, dak kien żmien is-seklu 15 u 16 illi aħna nsejħulu r-Rinaxximent. Ir-Rinaxximent huwa twelid ġdid. Tajjeb fejn kien hemm interess qawwi fil-studji klassiċi, tajjeb fil-lingwi tal-qedem, ħafna skulari, it-tagħlim kienet xi ħaġa apprezzata ħafna dakinhar. Flimkien ma' jew aħjar bħala branka għalihom John, kien hemm ukoll Anabattisti. Anabaptist bl-Ingliż. Tajjeb, mhux eżattament il-Battisti tal-lum. Mhux eżattament. Dawna ħanaqrawha jibda l-moviment Anabattista, din riforma radikali insistiet fuq il-magħmudija tal-fidili biss u l-idea ġdida dak iż-żmien ta' separazzjoni bejn Knisja u Gvern. Mela, il-riformisti prinċipali Calvinu, Luteru, Knox, Zwingli, Bucer u nibqgħu nsemmu, tajjeb, żammew il-magħmudija tat-trabi. Għalkemm għalmu il-magħmudija ma taħfirx ġnubiet, tajjeb, però it-trabi ta' ġenituri Kristjani għandhom jitgħamdu għax jiffurmaw parti mill-patt ta' Alla ma' niesu. Tajjeb, kif irnexxielhom jiddefenduha din ma nafx kif, ovvjament aħna ma naqblux magħha, però baqgħet bħala ħanidu hekk relikwa tal-Knisja Kattolika Rumana. Sfortuna din,
Però l-Anabattisti, jekk kellhom xi ħaġa tajba, kienu kontra din l-idea illi t-tfal jiġu magħmda. Għarfu illi tisma' l-Vanġelu temnu imbagħad titgħammed tajjeb u tibda tgħix ħajja ta' dixxiplu. Ukoll il-reformisti prinċipali fosthom Luteru tajjeb aċċetta għajnuna politika, aċċetta għajnuna mill-elettori tal-Ġermanja, ħafna minnhom kienu miegħu u taw support. Ovvjament meta għandek il-support politiku, tajjeb, minn tiġa tkun daqstant persegwitat, dawn l-Anabattisti però kienu persegwitati anke mill-Protestanti. Anke mill-Protestanti li kienu jarquhom, kellhom trattament vera sever. Frattant taw xieda tajba tal-Vanġelu ukoll insistew li l-Knisja għandha tkun separata mill-Gvern. Il-Gvern għandu x-xogħol tiegħu, il-Knisja xogħla hi li xandar il-Vanġelu. Tajjeb kien hemm ħafna minn dawn l-Anabattisti, Michael Zettler, Balthazar Hubmaier, Menno Simons, Jakob Hutter, u ħafna minnhom kienu jew patrioti jew anke saċerdoti kattoliċi li konvertew. Ma ħsbux illi Assis impossibbli jikkonverti, tajjeb. Luteru nnifsu kien patri Agostinjan, vera? Kien patri Agostinjan. Slajd oħra, ħanitalaw fil-Gran Brittanja fejn għandna dan il-sultan famuż jew notorju għajdu li trid. Neriku 8 joħroġ l-att tas-supremazija, b'da l-att is-sultan u mhux il-Papa sar magħruf bħala r-ras tal-Knisja tal-Ingilterra. Dana fil-bidu Neriku 8 Henry VIII kien kattoliku ferventi u kiteb anke wkoll trattat dwar is-saba' sagramenti tant li l-Papa taħ it-titlu ta' Defensor Fidei, difensur tal-fidi. Però bħala sultan rrid li kollu iben biex jilħaq ikun is-suċċessur tiegħu. Ma setax ikollu tifel, tajjeb, kellu l-ewwel mara Katarina, divorzja, iż-żewġ il-Anne Boleyn, u mbagħad reġgħet divorzja, anzi qatilha. Ried akkosta kollox ikollu wild. Meta l-Papa ma taħx il-dispensa tad-divorzju, ħarridni fidejda bħala sultan u għamel ifettillu. Millum il-qudiem jien huwa l-kap tal-Knisja fl-Ingilterra. Tajjeb allura qegħdin naraw hawnhekk taħbila politika, għandek konflitt bejn il-Papa u s-Sultan, tajjeb, is-Sultan ma rridx li jkun hemm xi ħadd jiddettalu. U minn hekk twieldet il-Knisja Anglikana. Tajjeb il-Knisja Anglikana sallum il-ġurnata għadha għandha ħafna drawwiet u użanzi kattoliċi. Hija riformata, però mhux daqstant. Plus li ma' żminijiet imbagħad kien hemm dawk aħna ngħidulhom Low Anglicans u oħrajn High Anglicans. High Anglicans għandhom bil-liturġija u bil-ispellizzi u bix-xamat u kollox. Il-Low Anglicans huma tipo ta' J.C. Ryle. Tajjeb illi jaraf l-importanza li tgħallem il-kelma u tkun kuntent b'hekk. Tajjeb fl-istess żmien fl-Ingilterra kien hemm ovvjament ferment favur ir-riforma u wieħed mill-reformisti prinċipali kien William Tyndale. William Tyndale wieħed mill-eroj il-kbar. Għaliex? Dana beda bħala skular influenzat minn Erasmu. Erasmu kien patri skular kattoliku. Allora kien ħabib ta' Luteru, però bad kisera minn miegħu. Tajjeb. Dana William Tyndale wieħed mir-reformisti prinċipali Ingliżi wiret il-ħidma ta' John Wycliffe. John Wycliffe kien qaleb il-Bibja mill-Latin għall-Ingliż. Tajjeb. U kienu jużaw għall-Lollardi
il-segwaċi tiegħu. Ġifieri diġà kien hemm dan il-moviment, però William Tyndale li jagħmel ried illi jagħti l-Bibbja bl-Ingliż maqluba mill-Grek, maqluba mill-Ebrajk lill-poplu Ingliż. Kienet xi ħaġa tidher impossibbli, il-kleru kien kontri għad il-ħaġa, però il-wieħed minnhom qallu qabel ma mmut tifel ta' bidwi li jaħrat l-għalqa se jkun jaf l-iskrittura u wisq aktar minnek. U verek ġara. Il-għaliex ma' żmien l-Ingilterra kif nafu kienet ċentru qawwi tal-Kristjaneżmu u aktar tard sansita kienet anke tibgħat missjonarji mad-dinja. Minħabba li kien infittex Tyndale kellu jaħrab lill-Ewropa fil-Belġju hemmhekk kompla x-xogħol tiegħu irnexxielu illi jistampa il-Testament il-ġdid u beda jdaħlu bil-kontrabandu fl-ixker tal-qamħ l-Ingilterra. U n-nies bil-mod il-mod kienu qed jirċievu dan il-kopja ġdida tat-Testament il-ġdid. Eroj kbir, finalment ittradewh, xaħtuh il-ħabs u finalment għalquh u ħarquh. Għax ta' il-kelma talla lill-poplu. Ninnotaw l-għadwa l-avversità tal-Knisja Kattolika li kellha l-faħam miblul kif ngħidu u xtaqet illi ħadd ma jikxfilha għawara. Nies taqra l-Iskrittura u Tyndale eżattament qabel miet nafu x'talba talab. Omulej iftaħ l-għajnejn tas-Sultan tal-Ingilterra. Mal-Sultan tal-Ingilterra infatħu ħafna għajnejn oħra, naraw slide oħra, John, fejn għandna issa l-Ingilterra maqtuwa mill-komunjoni ma' Ruma tajjeb, l-ogħla dinjitarju għadu sal-lum l-Archbishop ta' Canterbury. L-Archbishop ta' Canterbury huwa l-ogħla prelat tal-Komunjoni Anglikana. Dak iż-żmien kien Thomas Cranmer illi ippubblika The Book of Common Prayer. Għadu jintuża sal-lum. Fih il-talb, fih il-qari tal-Iskrittura biex jintuża fil-Knisja Anglikana. Illum barra mill-Ingilterra il-Knisja Anglikana nsibuha bħala Episcopalian. Episcopalian jew Episkopaljana tfisser Knisja mmexxija minn episkopoj, minn isqifijiet. Ġifieri qegħdin ngħidu mal allura li l-Papa ma jirrikonoxxuhx tajjeb. Dak iż-żmien ukoll inħass il-bżonn li jinkitbu punti tajjeb biex il-Knisja Anglikana tiddikjara x'temmen. Tajjeb u dak iż-żmien ġew pubblikati the 39 Articles of the Church of England. Tajjeb il għadhom sal-lum artikli korretti, tajbin, il-kwistjoni llum il-Knisja Anglikana hix tgħallimhom li hija storja. Tafu llum il-Knisja Anglikana kemm saret laxka li anke tippermetti il-żwiġijiet gay u affarijiet abominabbli bħal dawn. Tajjeb, wara il-ħakma qasira ta' Dwardu Sitta li kien tifel mar-radi laħaq sultan, kien favur ir-riforma, però xi ftit snin biss bħala sultan. Wara laħqet ir-Reġina Mary, illi kienet reġina mill-aktar kattifa inkwantu l-Evanġeliċi baqgħet magħrufa bħala Bloody Mary. Għaliex fi żmienha tul il-5 snin kemm damet reġina rat kif qatlet aktar minn 300 pastor jew mexxej Evanġeliku fl-Ingilterra. Cranmer innifsu infatti miet martri fi żmien ir-renju tagħha. Oħrajn Hugh Latimer, Nicholas Ridley, Thomas Bilney, Patrick Hamilton, John Hooper, lista twila.
Pero kien hemm dan il-movement beda u sar kważi irresistibbli. Tisma' stejjer pereżempju bħal Thomas Bilney li kien raġel sajjar ħafna, tajjeb u kien jaf illi l-qassis tal-parroċċa tiegħu Hugh Latimer kien għadu qassis ovvjament u kif ħanaddilu l-Evanġelju għallu immurru nqerrandu. Għallu għaddix nqer fader. Għallu ibda. U da għallu l-Evanġelju. Għallu jiena nemmen hekk. Hekk nemmen. U kienet propjament l-ispark illi waslet lil Hugh Latimer illi konverti. Ġifieri kultant meta nagħtu xi ida ma tafx kif il-mulej kapaċi jużaw x'vera. Tajjeb. Dak iż-żmien kienu jifhmu r-reliġjon Rumanista u l-fidi Biblika huma antitetiċi għal xulxin, ma jaqblux flimkien. Illum huwa sempliċement nuqqas ta' sinċerità fejn naraw nies li qegħdin evanġeliċi u kattoliċi qed jippruvaw joqorbu flimkien jagħmlu komuniżmu flimkien meta it-tnejn huma tant differenti minn xulxin u kontradittorji għal xulxin. Jikkontradixxu xulxin. Aħna jgħidu li hemm medjatur wieħed u ma jgħidu li hemm ħafna medjaturi. Aħna jgħidu li għalli jaħfirlek kompletament minn issa u ma jgħidulek le titkompli tpatti u tbati għal dnubietek. Aħna jgħidu li hemm saċerdot wieħed li għamel pattija waħda għal dnubiet u ma jgħidu li hemm ħafna saċerdoti. Aħna jgħidu l-Bibbja biss u ma jgħidu le bit-tradizzjoni kattolika. Aħna jgħidu Kristu għar-ras tal-Knisja u ma jgħidu le l-Papa. Kontradittorja għal xulxin ġvera. Biex nerġgħu lura fil-kontinent Ewropew, ftit wara Luteru kien hemm il-Franċiż Jean Calvin, nafu bħala Giovanni Calvino. Giovanni Calvino probabbilment huwa il-personaġġ l-aktar mibgħud, l-aktar vilifikat, l-aktar il-nies ipenġuh ikraħ tal-Kristjaneżmu kollu. Frattant, min jagħmel ir-riċerka tiegħu jinduna kemm kien bniedem tal-affarijiet tiegħu, bniedem qaddis, bniedem żelus għal Alla u bniedem il qatt ta' ħajtu jippredika l-kelma tal-Alla u kiteb kummentarju fuq kull ktieb tal-Bibbja ħlief ir-rivelazzjoni għax laħaq miet. L-aktar ktieb influenti tiegħu kien The Institutes of the Christian Religion, ma kitbux bl-Ingliż. Kitbu bil-Latin, għalhekk kien volum ċkejken, però aktar ma jmur, aktar ma ddewsni, aktar beda jkabru da, sakemm sar żewġ volumi kbar rajthom meta kelli ma sibx 30 sena, xogħol illi jippreżentalek il-fidi Kristjana fil-ġmiel kollu tagħha. Dana minħabba l-persekuzzjoni ħarab minn Franza u kif wasal f'Basel fl-Iżvizzera iltaqa' ma' Guillaume Farel u qallu għandna bżonnok. Għandna bżonnok biex ir-riforma hawnhekk fl-Iżvizzera tkompli mixja l quddiem. U qallu sejjer Strasburg, beħsib nistudja hemmhekk, kien bniedem studjus, qallu jekk ma tenniex Alla jisħtek. Alla jiġġudikak. U tant kellu l-biża' tal-Alla illi ma sograx jitlaq. U eventwalment sar u oħrajn pastor fil-Knisja ta' Ginevra. Giovanni Calvino huwa possibilment l-akbar teologu apparti l-Apostli, l-akbar teologu li l-mulej berikna bih. Teoloġija korretta, ejja kulħadd għandu saħħet tat-tafal, kien jgħallem il-tfal għandhom jitgħamdu wkoll bit-trabi. Tifhem. Però ta' studjus li kien qal illi l-kelma battizzo kif inhi użata fit-Testament tiġi tfisser tgħaddas. Tajjeb, però waħda mir-raġunijiet li ġab qal aħna ngħixu f'pajjiż tant kiesaħ illi biex noqogħdu naqzu n-nies fil-ma friżat tkun daqsxejn problema. Tajjeb, Giovanni Calvino l-aktar li kien jimpurtah kienet
il-qima talla. Kien jaf li hemm l-abbużi u xtaq illi dak li Alla ordna li għandna nagħmluh. Dak li ma ordnax mhux tal-li ma nagħmluhx, tal-li nitkellmu kontrih. Jekk inżommu dir-regola, il-prinċipju regolattiv fil-qima. Tajjeb? Aħna x'nagħmlu hawnhekk? Nagħmlu dak l-affarijiet li Alla jordnana nagħmlu. Naqraw il-kelma, nisimgħu pritkata, nagħmlu l-ikla tal-mulej, it-talb, il-kant, nagħmlu l-ġabra. Dawk l-affarijiet Alla jkmandhom. Affarijiet oħra li Alla ma kmandomx ma nagħmluhomx. U Giovanni Calvino kien favur din il-pożizzjoni. Pożizzjoni ta' sola skriptura anke fil-qima. U allura naraw id-differenza bejn qima mistika, superstizzjuża u estetika, dak il-ġmiel kollu, dak l-apparat kollu, dak il-xinxilli kollha fil-quddiesa. Voltaire il-quddiesa sejħilha l-operetta tal-foqra. Għax vera hija show kbir vera, speċjalment kif kienet issir dari. Frattant hija falsa. Għaliex fil-quddiesa jgħidu li Kristu qed jerġa' jiġi sagrifikat. Is-sagrifiċċju ta' Kristu tal-Kalva qed jerġa' jiġi mġedded jew perpetwat. Jużaw diversi modi kif da. Frattant aħna nemnu li le. Kien sakrifiċċju wieħed illi verament u realment għalalna il-maħfra u impossibbli li jiġi repetut. Allura fil-Knisja Riformata bħal mija tagħna tajjeb għandek il-salib li huwa vojt, is-salib li huwa vojt, Kristu rebaħ fuq il-mewt, rebaħ fuq ix-xitan, rebaħ fuq id-dnub tagħna, u allura il-ċentru fil-Knisja, forsi ma taraw sewwa, ma tistgħu tħarsu lejja. Iċ-ċentru fil-Knisja huwa l-pulptu u mhux l-artal. Dik anke viżwalment biss tinduna differenza enormi bejn l-Knisja Rumanista u Knisja Evanġelika. Il-riforma bdiet għaliex kien qed isir tagħlim bibliku. Tar-riformisti għarfu li l-Bibbja kienet mottija b'naqbut, ħarġuha, fetħuha, tajjeb u kif rajna fil-bidu post tenebras lux. Wara d-dlam jiġi d-dawl. Wara d-dlam jiġi d-dawl. U allura naraw li wieħed mill-metodi favoriti u provat fl-istorja huwa permezz tal-katekizmu. Il-katekizmu huwa tagħlim mistoqsija u tweġiba. Mistoqsija u tweġiba. Tal-katekizmu ta' Heidelberg illi ġie ippubblikat sentejn qabel l-assedju l-kbir, jekk taraw sewwa. Tajjeb, miktub minn Kaspar Olevianus u Zacharias Ursinus, żewġ teologi Ġermaniżi. Frederick Dialecter għenhom biex jippubblikawh u għadu użat sal-lum. Forsi tindunaw li huwa tradott ukoll għal Malti. Għandna bil-Malti, għal min jaqrah, katekizmu qasir, miktub b'mod warm, personali ħafna. Waħda mill-mistoqsijiet, ma nix nittolleraw xbjat fil-knejjes bħala għajnuna fit-tagħlim ta' nies bla skola, mhux hekk jgħidulna ma jafx jaqra, għall-inqas qed jara xi ħaġa. Le ma nix nippruvaw nkunu iżet orrif minn Alla li jrid lil nies jkunu malma biex xandir ħaj tal-kelma tiegħu u mhux blidoli muti. Aħna din ngħidu dak iż-żmien kienu qegħdin jgħidu bla ħabi imprint il-Knisja Kattolika hija Knisja idolatra illi tadura il-ħaġar, tadura l-idoli muti. Illi vilment ħbiet it-tieni kmandament mill-poplu, ħbietu, ħasritu u qasmet l-aħħar wieħed biex iżomm in-numru 10 tal-kmandamenti. Ovvjament fil-Knisja Kattolika qed tara dan l-istejqien illi ma kienx preparata li tilqaw u allura offrit il-resistenza tagħha. Wieħed
mill-avvanzi kienu il-Soċjetà ta' Ġesu, hija approvata mill-Vatikan fl-1540, Ignazju Loyola, dak kien Spanjol, qiegħed is-servizzi tal-għaqda tiegħu għad-dispożizzjoni tal-Papa. Meta kien żagħżugħ kien ġie ferut kważi mortalment bħala soldat, kien soldat fil-militar, imbagħad sar soldat ieħor favur il-papat. L-ordni tiegħu kien dixxiplinat beda b'6 u 6 oħra, 6 mill-istudenti tiegħu, soldati ta' Ruma, li kienu jgħalu li t-tmiem jiġġustifika l-mezzi. Akkost li neliminaw l-evangeliċi, nistgħu nagħmlu minn kollox imbasta Ruma tibqa' predominanti. Għall-ewwel kienu kontra l-Musulmani, mbagħad aktar sabu xogħol jaħdmu kontra il-Protestanti. Però jerġa' aktar minn hekk imbagħad, aktar ma għadda żmien, inħass li jitlaqa' kunċilju. Il-problema kienet problema fajna Ruma kienet sierra biżżejjed illi jitlaqa' kunċilju. Però il-Protestanti Mellington kien kollega ħabib kbir ta' Luteru. Kienu ilhom jippruvaw illi isir tal-kunċilju bil-kondizzjoni illi l-Protestanti jkollhom leħen daqs il-Kattoliċi. Illi jkunu kapaċi jippreżentaw il-każ tagħhom b'mod fair. Qatt ma sar. Però imbagħad aktar tard sar il-konċilju ta' Trento. Trento Belt ingħata fuq net fl-Italja. Dal-konċilju jindirizza abbużi u wieġeb għat-tagħlim tal-Protestanti u jservi l-kontroriforma kattolika. Dam jiltaqa' fuq 3 perjodi, għalhekk insejħu l-Konċilju Tridentin, tajjeb. U jekk taqra il-digriti u d-deċiżjonijiet tiegħu, tinnota ħaġa waħda. Ir-rabja u ir-rawa li kellhom għall-Protestanti. Infatti seħħtuna ma nafx kemm il-darba fil-kitbiet tagħhom. Minn dak iż-żmien ukoll il-papat illi kien ilu sekli ta' snin korrott, immorali, jabbuża mill-poter tiegħu, tafu x'qed jiġri bl-indulġenzi għaxru n-nies ma jimpurtomx mill-ġid spiritwali tagħhom. Minn dak iż-żmien imbagħad il-papat beda jirriforma. L-ewwel wieħed kien Papa Pawlu III, mbagħad wara ma baqgħux jgħixu f'dik il-vergonja illi kienu magħrufin għalija. Fil-frattemp il-riforma baqgħet għaddejja, hawnhekk għandna wieħed mill-eroj tar-riforma, John Knox, illi ritorna lill-Iskozja, kien Skoċċiż, biex immexxi r-riforma wara perjodu ta' eżilju f'Ġinevra. F'Ġinevra kienet ħajdu hekk kien hemm dan il-seminarju kulleġġ kbir tajjeb kien bdieħ Calvinu fejn in-nisa ta' morru hemmhekk jitgħallmu l-Vanġelu mbagħad isiru evanġelisti lura f'pajjiż. U John Knox difatti hekk għamel. Frattant anke qablu f'pajjiżu kienu qegħdin isiru anke ħafna persekuzzjonijiet. Patrick Hamilton, pereżempju, miet martri fl-1528. Mary Queen of Scots li rajni aktar kmieni hija magħrufa li darba qalet jiena nibża mit-talb ta' John Knox aktar mill-armati miġbura kollha tal-Ewropa. Kien predikatur kbir u kien bniedem ta' talb daqstant. U hemmhekk għandek iż-żewġ ingredjenti għal suċċess vera tal-Knisja. Għandek tagħlim skont l-Iskrittura u talb minflok ma naqgħu għal gimmicks u l-kummedji li qegħdin isiru illum il-ġurnata biex ta' pasi nattiraw in-nies. Dawn huma n-nies li għandna nimtaw l-aħwa. Nies ukoll bħal Puritani tal-antik. Il-Puritanizmu, Puritanism, tajjeb beda
fil-Gran Brittanja, fl-Ingilterra speċjalment, il għaliex dawn in-nies vera kien hemm il-Knisja Anglikana, però kienet tfaddlilha ħafna garbage mill-Knisja Kattolika. U dawn rridu riforma aktar safja, riforma aktar radikali. Rridu Knisja aktar biblika, bla kompromessi mal-Kattoliċeżmu, u allura vestwarju, xemaġ, bijat, ċeremonji, dawn ma rriduhomx. Għafsu ħafna ukoll dwar l-importanza primarja tal-pritkar u l-katekezi, kienu jħobbu imorru fid-djar u jagħmlu katekezi lill-familji, pereżempju. U wkoll esiġew illi l-fidi tagħna tkun esperjenzjali u applikata. Mhix fidi tal-moħħ illi qed nitgħallem u qed insir naf aktar fatti, imma fidi li tesprimi ruha fi qdusija fil-ħajja tagħna. J.I. Packer li miet il-sena l-oħra, teologu kbir tal-lum, il-dawn in-nies il-Puritani sejħilhom il-ġiganti tal-Kristjaneżmu. Il-ġiganti tal-Kristjaneżmu. Meta kont tifel ġkejken jiena u kien jisemmu l-Puritani, Puritans, u Puritan jgħidulek, qed tifhem, bħalli kieku kien laqam, vera kien laqam dakinhar. Però dawn in-nies aċċettaw dak il-laqam bħala xi ħaġa badge ta' onur għalihom. Illi rridu iva ħajja pura, ħajja safja skont l-Evanġelju. Il-Puritanizmu beda u baqa jgħidu li Spurgeon fis-seklu 19 kien l-aħħar Puritan. Però illum il-ġurnata għad tfadal nies tal-istess fema, Joel Beakey u oħrajn illi jarfu il-patrimonju rik ta' dawn in-nies, taqra l-volumi tagħhom. Il-Bibja kienu jafuha mhux biss fuq ponot subajhom, kienet f'qalbhom. Kienu nies tal-Bibja. Illi kapaċi jikkwotawlek min kullum kien. Sofonija, Ħaggaj, qed tifhem forsi qasbis qrajtuhom intom. Kienu nies bibliċi. Thomas Menton, Thomas Watson, Richard Sibbes, Joseph Alleine, Thomas Goodwin, John Flavel, Richard Baxter, Thomas Brooks, Stephen Charnock, John Fox. Il-lista hija interminabbli. Jekk fittex fuq nies illi kienu ta' ħobbu l-kelma u jxandruha mingħajr tawwiġġ. Jekk imorru lura lejn l-Ewropa, naraw li aktar ma infrixet ir-riforma aktar żdiedet il-persekuzzjoni. Għall-ewwel meta Luteru ħareġ il-95 teżi u waslu kopja tagħhom lill-Papa, il-Papa il-Jun 12. Tajjeb, da ħadu biż-żuffiet għada da Ġermanis fis-sakra sala jiġi f'siktu jindem, ma jibqax jipprotesta. Tajjeb, però kellu żball kbir. Kellu żball kbir. Il-fjamma li xel kien qed issir ħuġġieġa mal-Ewropa kollha, speċjalment il-pajjiżi tan-Nord, il-pajjiżi tan-Nord. Il-pajjiżi tas-Sawt bħal mija Malta, ir-riforma batiet. Għalkemm nafu li kien hawn evanġeliċi anke fi żmien il-Kavallieri, ftit wara l-assedju l-kbir, għandna l-istorja ta' Gesualdo li l-isqof Kubelles ħarqu ħaj fil-pjazza tal-Birgu. Morru pjazza tal-Birgu u għajdu hawnhekk inħaraq Kristjan bħalna. 500 snin. Fi Franza il-persekuzzjoni kienet qawwija. Il-massakru ta' jum San Bartilmew. Jinqatlu 10,000 ta' ugonotti fi sforz rumanist biex il-protestantizmu jixxejjen fi Franza. Il-Kristjani riformati fi Franza kienu magħrufin bil-laqam ta' ugonotti. Id-dinja famuża biex taqla l-laqmijiet. Vera? In-nies ignoranti jaqgħu l-laqmijiet. Fil-bidu konna nsejħu l-nies ta' triq, tajjeb, jew tan-Nazzarenu, laqam ma jfisser xejn. Imma ugonot qasbis nafu minn
xi tfisser il-kelma ugonotti. Però qegħdu jiżdiedu fil-1572 10% tal-popolazzjoni Franċiża kienet ugonotta. Apparti li kien hemm ukoll litorani. 10% immaġinaw. Fi żmien 50 sena. Ġara ara bliema rata kienet qed tirnexxi r-riforma. Però minħabba dal-massakru kienet ftehim sigriet mill-politiċi kattoliċi flimkien mal-kleru biex fid-data miftema, jum San Bartilmew, joħorġu għalihom u joqtlu kemm jista' jkunu ugonotti f'ġurnata waħda. Unqatlu 20,000. Il-Papa tant feraħ illi ħareġ medalji bil-wiċċ tiegħu fuq naħa u fuq naħa l-oħra l-ugonotti qed jinqatlu u bil-Latin ugonottorum strages, il-massakru tal-ugonotti. U ta' indulġenza plenarja l-kull min ħasem f'dan illum il-ġurnata huwa tal-mistija illi il-Papa ta' Ruma jiġi jgħidilna aħwa mifruda għana. Aħwa mifruda. Għax ma jgħidx li huwa appostat mill-lar. Għax ma jgħidx li nessa x'inhu l-Vanġelu qas biss jaf x'inhu. Tertuljanu fis-seklu 3 qal id-dem tal-martri huwa żerrija tal-Knisja. Jista' jkun iva, f'dan il-każ le. F'dal-każ Franza soffriet daqqa ta' ħarta kbira minħabba dan il-massakru u l-Kristjaneżmu bibliku baqa' sejjellura. Infatti fil-1774 nafu li l-Kalvinizmu kien kważi eliminat minn Franza. Illum il-ġurnata, illum fi Franza fuq miljun evanġeliku, 2% tal-popolazzjoni. Tajjeb? Mela ħan jieħdu ftit lezzjonijiet minn dan li għadna. Provajna nkopru il-seklu 16. 1500 sa 1600. Tajjeb, bdiet ir-riforma kif provat tibda qabel qatt ma rnexxiela, però issa bdiet bis-serjetà. U bdiet il-ħadd ma seta' irażżana. Rajna affarijiet sbieħ, affarijiet tal-biki. Tajjeb x'nistgħu nitgħallmu minn dan li smajna llejla. L-ewwel lezzjoni għandna il-ġlieda għall-verità kapaċi tkun werja, vera jew le. Il-ġlieda għall-verità nħobbu l-verità. U l-verità rridu ngħadduha għax nafu li l-verità teħles il-bnedmin mill-lelt u mid-dnub kapaċi tkun werja. Ħansibu reżistenza, ħansibu oppożizzjoni qawwija. Frattant Ġuda fl-ittra qasira tiegħu jgħidilna maħbubin għalkemm ħabrikt wisq ħalli nikbilkom dwar is-salvazzjoni komuni tagħna. Kien neċessarju nikbilkom biex nappellalkom ħalli tikkontendu għal fidi kommessa lil qaddisin darba għal dejjem. Tikkontendu ġifieri tiġġieldu għal fidi. Mogħtija lilna darba għal dejjem, għaliex darba għal dejjem. Għax il-fidi li tagħna Alla permezz ta' Ibnu Ġesu Kristu l-apostli tiegħu, tajjeb ma tibqax tinbidel matul iż-żminijiet kif tgħid il-Knisja Kattolika, tajjeb fil-Medjuevu żiedet il-Purgatorju, żiedu l-indulġenzi, żiedu l-Immakulata Konċizzjoni, żiedu tradizzjoni ħafna tagħlim, konfessjonarju, nistgħu nibqgħu nsemmu. Ġuda qed jgħidilna il-fidi ingħatatilna darba għal dejjem. U din hija differenza maġġura bejna u bejn il-Kattoliċi. Aħna nemmnu li fl-Iskrittura mqazza għandna r-revelazzjoni sħiħa ta' Alla. U magħha ma nżidu xejn li Alla ma iċanfarniex u joħroġna ta' kiddibin. Però biex dik il-fidi tkun magħrufa, rridu nikkontendu għaliha. Rridu niġġieldu. Rridu niġġieldu fis-sens mhux billi naqbdu l-armi kif għamlu kontra l-ugonotti, imma niġġieldu bil-persważjoni.
niġġieldu bil-persważjoni. Niġġieldu biex in-nies kun jimpurtana minnhom biżżejjed biex ngħidulhom isma'. Hemm bżonn tisma' x'qal Alla fil-kelma imqazza tiegħu. Pawlu lil Timotju jgħidu ġġieled il-ġlieda tajba tal-fidi tagħna. Ħares id-depożitu mod lilek. Is-sapporti mela tbatijiet bħala soldat tajjeb ta' Ġesu Kristu. L-għadu kapaċi juża armi karnali kontrina vera, juża s-sejf, salmu l-ġurnata, Kristjani għadhom jaqatlu mad-dinja kollha. Min għalija xi 20,000 fis-sena jinqatlu martri. L-għadu juża armi karnali, l-armi tagħna però huma spiritwali. L-armi tagħna huma spiritwali. Persważjoni, bl-imħabba, b'evanġeliżmu, bit-talb. Dak ma l-armi li Alla tagħna biex ikollna suċċess. It-tieni lezzjoni l-Evanġelju denju tmut għalih, mela għejxu minn issa. Jekk xejn ma joħroġ minn din lezzjoni tal-lum milli rajna x'ġara fis-seklu 16, l-Evanġelju denju tmut għalih. Knox ma beżax jerġa' jmur lura fl-Iskozja, l-maħbuba Skozja tiegħu, illi l-Alla talbu mulej għatini l-Iskozja nkella mmut. Rieda l-Iskozja l-Evanġelju. U vera l-Skozja saret il-famuża Scottish Kirk, illi qawwija fil-devozzjoni tagħha qawwija fil-kelma. L-Evanġelju denju tmut għalih. Ħafna nies dak iż-żmien mietu martri, għarquhom, ħarquhom, xeħtuhom il-ħabs, ikkonfiskawlhom ġidhom, però għarfu mis-sirjietna tal-antik l-Evanġelu huwa ġawra imprezzabbli. Imprezzabbli. Ħanitlef kollox. Ħanbih kull m'għandi. Imbasta ikolli din il-ġawra. U allura l-Evanġelu dejjem tmut għalih mela għejxu minn issa. Dal-aħħar konna qegħdin nagħmlu studju fl-Apokalissi hemmhekk għandna miktub illi u li Alla jelbu lix-xitan bid-demm tal-ħaruf u bil-kelma tat-testimonjanza tagħhom u ma ħabbewx ħajjithom imqars għall-mewt. Ma kienx hemm ħanasal sawek sas-safety zone tiegħi u nieqaf li ma mhux nagħmel edewwa. Baqgħu jippritkaw imqars għall-mewt. Imqars għall-mewt. Għandna Latimer u Nicholas Ridley inħarqu dar ma dar, marbutin dar ma dar, marblu wieħed. Qabel ma miet, Latimer għallu Master Ridley ċirab, għax illum se nixelu sufarina illi ħadd ma jkun jista' jżomma. U vera. Dawn in-nies taw xhieda tajba, ħabbew il-kelma u kienu kapaċi wkoll iġandruha. Tipo l-istess bħalma għamel l-Apostlu Pawlu. Meta darba provaw żommuh milli jmur Ġerusalem għax kien jaf li hemmhekk se isofri għal Kristu, għalilhom x'intom tagħmlu tibku u taqsmu l-qalbi. Jiena mħejji mhux biss li nkun marbut, imma wkoll immur Ġerusalem għal isem il-Mulej Ġesu. Forsi l-Evanġelu qegħdin noħduh bħala rħis wisq illum aħna? Jista' jkun? Għax dawn in-nies mis-sirjietna batew ħafna għall-Evanġelu. Batew ħafna, kienu jafu x'inhu l-valur tiegħu, kienu jafu illi hemm il-verità u dak li ma qbilx mal-verità t'Alla huwa gidba satanika illi tixħtek l-infern. L-affarijiet kienu clear cut. Iswed jew abjad. Illum kollox gris. Illum kollox jgħaddi. Kulħadd għandu l-fehma tiegħu, nittolleraw il-xulxin. Dakinhar għarfu li l-Evanġelju huwa denju tmut għalih. U t-tielet lezzjoni u l-aħħar waħda għallum. Id-differenza bejn il-fidi biblika u l-Kattoliċiżmu Ruman imisna nifhmuha u mhux inċekknuha. Hemm differenza enormi illi kbira biżżejjed li tagħmel iż-żewġ kampijiet antitetiċi għal xulxin. Ma jistgħux jaqblu. Bħalma ż-żejt ma jitħallax mal-ilma, hekk ukoll il-fidi biblika ma tistax taqbel mar-Rumaniżmu. U r-Rumaniżmu jekk huwa Rumaniżmu kif inhu llum anke llum, tajjeb, l-Iskrittura tikkontradixxih.
blama. Li jistgħu jagħmlu huwa li jawġu l-kelma. B'mod mill-aktar puerili, ħanajdu hekk. Meta darba irrelevajt lil wieħed arċipriet illi Pawlu qal li hemm Alla wieħed u medjatur wieħed bejn Alla u l-bnedmin, għalli ma jfissirx li m'hemmx medjaturi sekondarji bħal Marija u l-qaddisin. Ara x'raġunament dak. Frattant Pawlu l-Apostlu bħal medna qabel jgħid, nerġa' ngħid anke issa, jekk xi ħadd qed ixandrilkom evanġelu kontrarju għal dak li rċevejtu, ħajkun misħud. Qabli issa qed nipprova nirbaħ l-approvazzjoni tan-nies,